Il-Kunsill Reġjonali ta' Għawdex uffiċjalment issottometta il-Bidbook sabiex Għawdex jikkompeti għat-titlu ta' Reġjun Gastronomiku Ewropew għas-sena 2026. Il-Bidbook ġie milquh mill-Istitut Internazzjonali tal-Gastronomija, Kultura, Artu u Turiżmu. Lan tal-Kunsill Reġjonali ta' Għawdex huwa li jkompli jippromovi lil Għawdex bħala destinazzjoni gastronomika billi jirbaħ dan it-titlu prestiġjuż ta' Reġjun Ewropew tal-Gastronomija. U għal-iffirmal tal-ftehim ma' numru ta' stakeholders f'April li għadda flimkien mal-Kunsill Reġjonali ħadu ħsieb sabiex jippreparaw dokument dettaljat ta' 60 paġna li hu stampa ċara tal-identità gastronomika ta' Għawdex. Dan il-ktieb flimkien ma' żjara mill-ġurija fi frar li ġej se jintużaw sabiex tiġi evalwata l-applikazzjoni tal-Kunsill Reġjonali ta' Għawdex f'din il-kompetizzjoni. Il-Gżira ta' Għawdex qiegħda tikkompeti għat-titlu mal-Gżira ta' Kreta kif ukoll mar-Reġjun ta' Gvarner fil-Kroazja. Kollox ġew sottomessi madwar 23 proġetti differenti u interessanti minn għaqdiet mhux governattivi, kollha sabiex jippromovu il-futur gastronomiku ta' Għawdex. Jekk ir-Reġjun ta' Għawdex jirbaħ it-titlu għas-sena 2026 dawn il-proġetti jiġu implementati. Il-President tar-Reġjun ta' Għawdex Samuel Azzopardi qal li Għawdex huwa moni b'identità gastronomika u kulturali rikka immens, fejn dan kollu qed isir biex tkun imħarsa l-awtentiċità Għawdxija għas-snin li ġejjin.